Waħda mill-kumpaniji ewlenin li tipproduċi prodotti tal-kannabis mediċinali qed tħares lejn Malta sabiex tkompli tespandi l-operat tagħha fis-swieq internazzjonali. Il-kumpanija Kanadiża Nuvera qed tħares lejn Malta sabiex f'pajjiżna tiftaħ laboratorju flimkien ma' faċilità tal-kannabis mediċinali. Dan ħareġ f'rapport ippubblikat mill-istess kumpanija. Ir-rapport juri li l-kumpanija Nuvera b'kapital ta' ftit inqas minn $50 miljun mistennija tinvesti f'numru ta' pajjiżi, inkluż f'Malta, l-Italja, il-Ġermanja, l-Iżrael kif ukoll tkompli tinvesti fil-Kanada. Din il-kumpanija kellha kliem ta' tifħir għall-Gvern Malti li bħalissa jinsab fil-proċess li jaġġorna l-leġiżlazzjoni dwar l-użu tal-kannabis għal skopijiet mediċi. Aġġornament li jista' jippermetti li kultivar, produzzjoni u esportar tal-kannabis għal skopijiet mediċi. La darba din il-leġiżlazzjoni tgħaddi mill-Parlament, Nuvera mistennija tingħaqad ma' investituri lokali sabiex tiftaħ faċilità ġdida u tikseb il-liċenzja ta' Good Manufacturing Practice skont il-proċeduri tal-Unjoni Ewropea. Kif tinkiseb din il-liċenzja, il-kumpanija tkun tista' tibda tesporta l-prodotti f'diversi swieq Ewropej. Apparti l-investiment qawwi minn investituri internazzjonali u l-ħolqien ta' impjiegi ġodda, din il-kumpanija mistennija traħħas il-prezz tal-kannabis mediċinali. Din qed tiġi meqjusa bħala aħbar tajba għal dawk il-pazjenti li jeħtieġu l-kura tal-kannabis hekk kif il-prezzijiet attwali huma għoljin ħafna. Din l-aħbar ikkonferma l-Prim Ministru Joseph Muscat fejn fid-diskors tiegħu f'Marsaxlok irrefera għal dan ir-rapport u sostna li bħalissa il-Gvern jinsab għaddej bid-diskussjonijiet mal-investituri barranin biex inġib iktar xogħol u investiment dirett barrani lejn pajjiżna. L-interess tagħhom huwa li jiġu Malta jiftħu l-fabbriki tagħhom ġewwa pajjiżna u diġà għandna u qegħdin niddiskutu l-istruttura ta' kif dan jsir, fabbriki speċjalizzati ġewwa pajjiżna biex imbagħad jesportaw lil inħawi oħra tad-dinja speċjalment fl-Unjoni Ewropea.